Inselmilkom, illum it-tlieta 29 ta' Settembru, festa tal-Arkanġli Mqazza, San Mikil, San Gabriel u San Rafel. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Illum fil-festa ta' dawn it-tliet arkanġli li huma għaddejja u messaġġiera ta' Alla niftakru b'mod speċjali fl-edukaturi tagħna. Nitolbu sabiex matul din is-sena skolastika l-ġdida bit-tagħlim u l-eżempju lill-istudenti tagħhom ikunu messaġġiera tal-verità u tal-imħabba tal-mulej. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Bħalma smajna illum niftakru b'mod speċjali fl-edukaturi kollha tagħna fl-iskejjel tal-Istat, fl-iskejjel tal-Knisja, fl-iskejjel indipendenti. Huma mumenti ikkomplikati, diffiċli kemm għall-allima kif ukoll għall-istudenti, u bl-interċessjoni tal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafel nitolbu ħafna għat-teachers tagħna, għall-istaff kollu fl-iskejjel tagħna, għall-istudenti u għall-ġenituri tagħhom. Nitolbu wkoll għall-awtoritajiet tal-edukazzjoni. Mikiel tfisser minu bħal Alla. Gabriel ismu ifisser Alla huwa qawwi. U Rafel ismu jfisser Alla ifejjaq. Daw l-arkanġli jissemmew skont il-missjoni li tom Alla fl-istorja tal-poplu ta' Alla kemm ludi kif ukoll il-poplu ta' Alla il-familja ta' Ġesu. U Mikiel huwa dak li jiddefendi u jitqabad biex jiddefendi il-primat ta' Alla, minu bħal Alla. Hija kelma li għandna bżonn niftakruha u li Mikiel ifakkara dejjem lix-xitan u lill-anġli ħżiena tiegħu. Gabriel intbagħat minn Alla diversi drabi biex ikun dak li wassal l-aħbar, ġeneralment aħbar it-tajba. Insibuh fil-ktieb ta' Daniel imma wkoll fil-ktieb tal-Vanġelu ta' San Luqa meta darbtejn iħabbar l-ewwel lil Zakkarija missier Ġwanni li kien se jitwildilu tifel u anke lil Marija il-mama ta' Ġesu għall-anġlu tal-Annunzjazzjoni. Rafel insibuh fil-ktieb ta' Tobija u fil-ktieb ta' Tobit u dak li wassal lil Tobija t-tifel ta' Tobit biex jiltaqa' mal-arusa tiegħu Sara u l-anġlu jgħid li żagħżugħ jaqbad ħuta u bil-ġewwieni tagħha it-tifel ikun jista' jfejjaq lill-missieru li kien ama. Għalhekk Rafel li ismu jfisser Alla jfejjaq huwa wkoll patrun tal-farmaċisti, huwa patrun li għandna bżonn nitolbuh b'mod speċjali f'dawn iż-żmien tal-pandemija. Jitolbuh ħafna wkoll iż-żgħażagħ li jkunu qegħdin ifittxu tfajla bil-għaqal biex jiżżewġuha. U ta' min wieħed jitlob l-interċessjoni ta' San Rafel f'intrapriża li qed issir iżjed u iżjed ikkumplikata. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u nitolbu l-interċessjoni tal-anġli aħna u nitolbu maħfra ta' dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti tija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna
u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewit u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubit tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla int qassam bordni tal-aġeb il-ħidmiet tal-anġli u tal-bnedmin. Fil-ħina tiegħek atina li ħajjitna f'din l-art tkun imħarsa mill-anġli li fis-sema dejjem quddiemek jaqduk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Daniel. Jien, Daniel, kont qiegħed inħares meta tqiegħdu xi tronijiet u wieħed xieħ fl-omor qagħad bil-qiegħda. Ilbisu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Ilsna tan-nar it-tron tiegħu. Nar iħeġġeġ, ir-roti tiegħu xmara ta' nar kienet għaddejja. Ħirġa minn quddiemu, eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' għexriet ta' eluf quddiemu. Il-qorti qadet bil-qiegħda u l-kodba nfetħu. Billejl derli li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej fi sħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fil-omor u tressaq quddiemu. U lilu natat il-ħakma ġieħu saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sin. Il-ħakma tiegħu ħakma l-dejjem li ma taddix u s-saltna tiegħu li ma tinqeriġ. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Quddiem l-anġli niżik ħajr mulej. Inrodlok ħajr mulej, qalbi kollha, quddiem l-anġli rrid nannilek. Nixteħed quddiem it-tempju mqaddes tiegħek. Quddiem l-anġli niżik ħajr mulej. Inrod ħajr lill-ismek, għat-tiba tiegħek, għall-fedeltà tiegħek. Fil-jum li fih sejjaħtlek smajtni, kattart li l-qawwa f'ruħi. Quddiem l-anġli niżik ħajr mulej. Infaħruk mulej, islaten kollha tal-art, għax semaw kliem fommok u jannu l-imġiba tal-mulej, għax kbir u s-sebħ il-mulej. Quddiem l-anġli niżik ħajr mulej. Birku l-mulej eżerċti kollha għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rida tiegħu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien meta Ġesu ra lil Natanael risaq lejh qal hawn hu Iżraeli li jistħoqlu dan l-isem u ma hemm ebda erq fih. Natanael staqsih
Rabbi, kif sir tafni? U Ġesu jiġbu, rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma kelmek Filippu. Rabbi, għallu Natanel, int liben ta' Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu jiġbu, qiegħed temmen għax għedlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin, għad tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu, fis-sewwa ngħidilkom, għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla niżlin u telgħin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej, bit-tagħlim tal-Evanġelju, nitnatfu minn dunubietna. Dan il-Vanġelu jiġi magħżul fil-festa tal-Arkanġli propju minħabba l-aħħar kelmiet ta' Ġesu meta biex jispjega li d-dixxipli qed ikunu xhieda tal-glorja tiegħu isemmi wkoll l-anġli. Fis-sewwa ngħidilkom qed taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla niżlin u telgħin fuq bin il-bniedem. L-anġli huma dawk li dejjem huma quddiem il-preżenza ta' Alla, huma ħolqien ta' Alla, kreaturi ta' Alla, huma spirti puri. Meta anġlu jiddeċiedi, id-deċiżjoni tiegħu hija definittiva, id-deċiżjoni tiegħu tittieħed b'arfien sħiħ u brieda sħiħa. Dak li salva lilna li maħniex anġli, u forsi ta' dan nixtiequ nirringrazzjaw il-mulej li maħniex anġli, hija li d-deċiżjoni tagħna qatt m'huma perfetti, qatt m'huma definittivi. Speċjali meta niżolqu fin-niexef, dejjem il-mulej jsib minn fejn jaqbadna minn xarna jekk jibqalna u jsalvana, għaliex dejjem hemm xi ħaġa li ma ħallitniex liberi jew nażluh jew niċħduh. Ma l-anġli li huma spirti puri meta jażlu lil Alla jażluh b'mod definittiv għax huma spirti liberi, imma hemm it-traġedja wkoll ta' anġli li ċaħdu lil Alla. Huma l-ispirti ħżiena, mhumiex iżjed qawwijin mill-ispirti twajba jew minn Alla, għax ħafna drabi aħna fl-immaġinarju tagħna donnu impoġġu lil Alla u lix-xitan fuq l-istess keffa u ma nagħmlux sew. L-anġlu huwa ħolqien ta' Alla u anke l-anġlu li għażel ħażin jibqa' kreatura ta' Alla soġġett għal ġudizzju ta' Alla. Ix-xogħol tiegħu huwa li jinganna lill-umanità lilna biex nissieħbu miegħu u niċħdu lil Alla. X-xitan jaħdem biex ikollu iżjed soċi miegħu, biex ikollu iżjed nies bnedmin ingannati li jiġdu lil Alla bħalma ċaħatu. Alla imma il-ħina tiegħu jifrixa f'kull żmien u f'kull ġenerazzjoni. U dawn it-tliet arkanġli huma mibgħuta minn Alla biex jissiltu favur il-poplu ta' Alla u jibqa' fidej lejn il-mulej. Mikiel ismu jfakkarna li fuq Alla m'hemm ħadd. Kultant aħna ningannaw ruħna, qisna nintilfu wara xi persuna, wara xi ħadd li għandu l-flus jew il-poter, kemm hu tajjeb li niftakru dak li jfakkarna Mikiel. Minu bħal Alla, fuq Alla m'hemm ħadd. Għalhekk dejjem obdi l-koxjenza tiegħek għax fuq Alla m'hemm ħadd. Gabriel li wassal l-aħbarijiet li huma sbieħ imma fl-istess ħin jitolbu mill-qaddejja tal-mulej sfida. Il-Madonna semat il-Gabriel jgħidilha li kellha tkun omm Alla, għaltlu ma kif ikun dan? U Gabriel jgħidilha l-Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. Għalhekk jismu il-qawwa ta' Alla. Gabriel ifakkarna li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. U Rafel il-mediċina ta' Alla jew Alla jfejja ifakkarna li Alla jfejja il-ġisem u jfejja ir-ruħ.
li meta aħna għandna bżonn id-dawl tiegħu biex infiqu mill-ingann jew infiqu mill-assalti ta' Satana, tajjeb nitolbu l-ħniena tal-mulej u l-fejqan tiegħu. Nitolbu għall-edukaturi tagħna llum, imma nitolbu wkoll għal dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. L-edukazzjoni hija l-għajn ta' kull ġid, l-edukazzjoni tajba. Aħna rridu nitolbu li l-edukazzjoni tibqa' edukazzjoni għad-diversità. Bħalissa qed tiġi diskussa liġi li għandha l-periklu li tneħħi din id-diversità fl-edukazzjoni, din il-libertà li wieħed jaħseb dak li għandu jaħseb u li ma jkunx ippersegwitat u akkużat li jiddiskrimina għax għandu idejat differenti minn ta' ħaddieħor. Ejjew nitolbu għal min għandu s-seta jagħmel il-liġijiet u jtejjibhom biex jirrispetta l-kuxjenza tal-individwu, il-libertà tal-iskejjel tagħna u l-libertà ta' kull individwu. Aħna maħniex favur id-diskriminazzjoni tal-ebda persuna. Aħna favur il-libertà u f'din is-sena ta' sfida kbira mhux il-mument fejn nagħmlu liġijiet li jifirdu u jikkomplikaw il-ħajja tan-nies, imma hemm bżonn naħdmu flimkien għas-saħħa u l-edukazzjoni ta' wliedna. Nitolbu il-protezzjoni tal-arkanġli fuq pajjiżna, fuq id-dinja, mod speċjali f'dan il-mument u żmien ta' pandemija. Ejjew nitolbu b'mod speċjali llum bl-interċessjoni tal-Arkanġlu Mikiel biex aħna nipperswadu ruħna li fuq Alla m'hemm ħadd. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Arkanġlu Gabriel biex aħna qatt ma naqtgħu qalbna minn dak li jrid minna il-mulej għaliex għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Arkanġlu Rafel biex fil-mulej dejjem insibu l-fejqan tar-ruħ il-ġisem billi nfittxu l-ħniena tiegħu u nkunu wkoll ta' fejqan għal xulxin. Nitolbu mulej biex tħares il-pajjiżna f'dan iż-żmien ta' pandemija, tkun il-faraġ tal-morda, il-qawwa ta' min qiegħed jieħu ħsiebhom, id-dawl għall-awtoritajiet tas-saħħa. Nitolbu għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Bl-interċessjoni tal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafel nitolbuk mulej tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom
ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex l-anġli iwasslu quddiem il-kobor tiegħek is-sagrifiċċju ta' tifħir li sejrin nofrulek. Intilqgħu bisliem u għammel li jkun ta' fejda għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa x-xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. U qatt ma nieqfu nxandru it-tifħir li natalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek. Għax il-ġieħ li intratt lil dawn il-ħlejjaq li bihom int titaxxa u ġieħ moti lilek għall-kobor u s-seb tiegħek. U jekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli kollha, waqt li aħna b'wiċċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennu it-tifħir tiegħek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qassam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu.
Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għaddejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
Bl-umiltà kollha nitolbuk mulej biex dejjem tqawwina u ssaħħaħna dan il-ħobbs tas-sema li tmajtna. Ħalli bih nimtlew bil-ħila u nimxu l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni taħt il-ħarsien bla qiegħda tal-anġli tiegħek. Bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għall-istudenti tagħna, teachers, għall-istaff kollu tal-iskejjel, statali, tal-Knisja u indipendenti, għall-awtoritajiet tal-edukazzjoni biex il-mulej ikun id-dawl, il-faraġġ u l-qawwa u l-erf tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-ara tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru
minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xew. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-dubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Nissierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu dan għal-wiet ta' dmuħ. Eja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Quddieshom Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrid iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddifuhom. jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qatt. Missier etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Quddies Alla, ħenna lina, Trinità Quddies Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġe, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-Qudusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina,
Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Krist. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-Anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu b'mod speċjali llum il-festa tiegħu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa u int laqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Arkanġli, San Mikiel, San Rafael, San Gabriel, Itolbu itolbu għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu itolbu l-Alla l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Bit-talba tar-Rużarju wasanna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistidenjati donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-12-12-81 għal aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb.